Fil-bidu ta' kull xahar ħafna jkunu fuq ix-xwiek jistennew x'ser tkun iż-żieda li jmiss fil-prezzijiet tal-gass u l-fuel. U dan ix-xahar ma kienx eċċezzjoni. Iċ-ċilindri ta' 12 kilo tal-gass żdiedu b'euro 10 ċenteżmi, bl-istess prezz qabel l-aħħar elezzjoni kienu jixtraw 3 ċilindri. Issa li diħla x-xitwa din iż-żieda hija kkunsidrata bħala pis ieħor li ser ikollu impatt dirett fuq il-livell ta' għajxin. Ġejja x-xitwa issa u żiduhom. Mela ma jaffettawni xaħħija, jena bil-familja, inkolloġġet li jola ħajaffettwani bil-forsu. Bnedem ma naħdimx, mandit kull ta' xeħlif il-relif u d-daqxej ta' relif. Kull darba li ħawli li oġġet jaħosni minn ħajja ta' relifum. Reġwala il-gas, meta jola il-gas ħawli l-ek kongredienti u ħakkak mortixi bieċa pastit, ħajġu għalilek. Ħarta kbira u. Affatwawna ħafna xem bil-pensjoni. Mitċajta ta' għaddi ma ta' mara ta' dar issa ġejja x-xitwa, qabbet il-heaters, kif ħadd laħħaq minn għandu minimum wage, sawa jew kelli minn għandu pensjoni ta' 550, kif ħaj laħħaq mal-ħajja? Ma nistgħux, ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Le, ma tantx effettwawni għax għandi 3 pensjonijiet. Tiegħi għandi 2 tiegħi u waħda tal-mara. Fil-bidu ta' dan ix-xahar żdied ukoll il-prezz tad-diesel b'ċenteżmu kull litru wara li x-xahar li għadda żdied b'ċenteżmu ieħor. U l-prezz tal-petrol raħas b'ċenteżmu wara li x-xahar li għadda żdied b'5 ċenteżmi. Fetwawkom tal-fuel iż-żidiet? Dak dejjem jaffettwawna. Flok timtela l-karozza bl-istess ammont li ntija jonqos il-gejġiet. Nitilgħu minħar urmi għal-malliħa x'għand il-ġenituri tiegħi mill-malliħa jiġifieri, u għas li jimla l-karozza jgħidli. U nitilgħu ta' spess u fejn il-malliħa jiġifieri għax hemmhekk il-parents tiegħi. Ma titħajrux tużaw it-trasport pubbliku? Aj tappa mort dalodu dimna 3 kwarti ħar urmi biex ġejnaw, kellha tiġi twassalna t-tifla. Daqqa kbira għalina hu. Li tixtri ċilindru gas billi tixtreħ motu l-għada tixtreħ mod ieħor. Il-prezzijiet tal-fuel jaffettwawkom jew inkella intom ma tużawx karozza? Ma ġejna b'tal-linja u kemm toħroġ minn hemm u minn hawn. Ġejna b'tal-linja u. Moqdijin għalli qasban. Insomma. L-iktar il-bendi bus. Tarfej ħadit mill-li fejtod bil-qiegħda.